Wara li kien qal li hawn wisq restoranti, issa l-kap nazzjonalista Alex Borg ħarab milli jwieġeb meta affaċċjat minn One News dwar din l-istess dikjarazzjoni li kien għamel waqt diskussjoni li ħasem fiha. There is actually an oversaturation of restaurants in the sector. Obviously, this clearly shows that supply by far exceeds the demand there is at the moment. Biex niksbu aktar informazzjoni u jekk għadux tal-istess fema, One News taqsal il-kap tal-oppożizzjoni barra l-binja tal-Parlament fl-aħħar jiem. Iżda meta konfrontat mill-ġurnalista dan l-istazzjon b'artiklu li kien irrapporta dak li kien qal hu stess, Borg evita l-mistoqsijiet sempliċi u minflok tagħna din ir-risposta. Dr. Borg, insellimlek, għadek ta' din l-istess fema? Għadek ta' din l-istess fema? Għarħal l-minet jaqra. Le, għadek ta' din il-fema ma li għawis restaurant? Madana kollu One News reġa' stenna lil kap nazzjonalista biex mill-ġdid jerġa' jagħtih l-opportunità jispjega tali dikjarazzjoni billi fost oħrajn jgħid milli ma' lokalitajiet kien jibda jara inqas ristoranti la skontu hawn wisq. Iżda għal darb'oħra l-kap nazzjonalista reġa' evita l-mistoqsija, anzi minflok għalinna biex nistaqsu lill-Prim Ministru għax hu l-eżekuttiv tal-pajjiż. Millim lokalità tibda tnaqqas inti? Dan l-artiklu jixed biċ-ċar dak li qed inti lura fl-2024. Se il-Prim Ministru xu għandu reżiku. Imma din inti qed kif jixed dan l-artiklu tal-Avin Malta. Millim lokalità tibda tnaqqas? Għadek ta' din l-istess fema wara kollox?